L-imsieħba soċjali laqgħu il-liċenzjar ta' temping agencies, riforma li se twassal għal aktar serjetà fis-settur kruċjali tax-xogħol. F'kummenti il-kap eżekuttiv tal-Kamra għan-Negozji Żgħar u Medji, Abigail Aġusmamo, tkellmet dwar l-importanza tas-serjetà tas-settur. Importanti ħafna li jkollna serjetà fejn jidħol dan is-settur tat-temping kemm biex l-operaturi bejniethom joperaw b'mod u jitkompetu b'mod li huwa serju. U anke għaliex aħna nirrappreżentaw ammont ta' employers bil-ħaddiema tagħhom li once again huma importanti li daw ma jiġux iċċisjati mis-sistema imma ikollhom operaturi serji li ħajkunu qegħdin jgħinuhom b'servizz li huwa ġenwin. Min-naħa tiegħu id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem Joe Farrugia sostna li din il-liċenzja li tagħmel lil dawn l-aġenziji konformi mal-liġijiet il-ġodda se tnaqqas l-abbuż fuq il-ħaddiema. Bħala Malta Employers Association konna involuti sew fid-diskussjonijiet li waslu għal din il-legal notice u il-fatt li issa ħajkun hemm dan it-tip ta' certification ħajwassal illi l-ewwel nies jonqsu l-abbużi u operaturi serji ma jbatux għaskapitu għal ta' dawk illi mhumiex. Fl-aħħar jiem ingħataw l-ewwel 34 liċenzji l-Aġenziji tax-xogħol biex ikunu regolarizzati u konformi mal-liġijiet. B'dawn ingħataw mis-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali NDLU li sostna li b'din il-liġi l-awtoritajiet se jkollhom viżibilità ta' dawn l-operaturi dwar kemm iġibu ħaddiema barranin u kemm jimpjegaw ħaddiema u f'liema setturi qed jaħdmu.